F'okkażjoni tal-luq snin Anne-Marie Gregg saret attività tul jum tas-sibt attività kulturali li għalija konkorrow diversi persuni. F'kumment li tat lil Net News Anne-Marie Gregg saħet li din il-mixja kulturali bl-isem ta' Tlaqna l-Belt saret kollha kemm bres entitajiet li jaħdmu għal aktar arfin dwar il-kanċer. Kella għan din il-mixja, lan kien illi jinġabru ftit fondi biex inkunu nistgħu ngħinu lill-NGOs biex norbtuha wkoll max-xahar ta' Ottubru l-NGOs illi jaħdmu biex jagħmlu riċerka jew inkella jgħinu lil kull min jispiċċa bil-kanċer tas-sider. U allura il-fondi se jinqasmu ma' dawn it-tliet entitajiet. Hija spjegati li kollox ingħata bidu quddiem il-Parlament fejn permezz ta' gwida marru f'postijiet ta' interess fil-Belt Valletta fost oħrajn fil-Konkatedral ta' San Ġwan bil-parteċipazzjoni ta' numru ta' deputat tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino fost oħrajn. Tħallna fil-każini, fiż-żewġ każini ewlenin li t-tnejn kombinazzjoni qegħdin jiċċelebraw il-150 sena tagħhom din is-sena, imbagħad spiċċajna bil-kapolover kbir ta' San Ġwan. Fil-waqt li l-attività ntemmet il-Lagħżat fejn kien hemm festin żgħir f'okkażjoni tal-luq snin is-Sinjura Anne-Marie Gregg li għalih attendaw wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg.